Hey, hallelujah. Nilqawkom eżi saħwa Maltin u għawċin għal messaċ ieħor interessanti u mimli laħam u nemmen li ħajkun ta' ħelsin u revelazzjoni għal bosta. Għalhekk inħeġġiġkom biex tisimgħu bir-reqqa u titolbu miegħi biex intom tirċievu il-qofol revelazzjoni da dak kollu li mulej jrid jgħaddilek biex ibirkek, jitrasformak u jbiddillek ħajtek. Alleluja. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek itlob din it-talba. Moħħkom hawn, tħallu xejn tellifkom, tħallu xejn jiddistraktjakom. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Mela, nitolbu flimkien, Missi Qaddis. Kellimni llum mill-kelma Qaddisa tiegħek. Għatini mulej spiritu ta' revelazzjoni ta' dak li inti ħatajt. Għamil il-kelma tiegħek tinfidli qalbi. Illum jien niddikjara li jien għandi dak kollu l-Bibja tajt li jien għandi. Li jien kapaċi għal dak li l-Bibja tajt li jien kapaċi. U jien dak li l-kelma tal-la tajt li jien. Jien lest nirċiv il-kelma tiegħek u għatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazzaret. Amen. Illum xaqt inkellimkom fuq il-dusija. On holiness. Il-ġimgħa l-mulej poġġeli fuq qalbi biex inkellimkom fuq holiness. Però naħseb il-ċirasa l-għasel tiegħu il-messaġġ ġieni madwar is-sitta ta' filgħaxija ta' dal-lejl. ħalli li ċirasa l-axħar il-mulej bħas-soltu. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 12. Mela, għal dawk li jintkom forsi għadkom fil-bidu fil-mixja tagħkom fil-mulej, il-kelma qdusija hija l-istess kelma qaddis. Bl-Ingliż hija l-kelma holy jew holiness. Infatti, matul iż-żminijiet ukoll kien hawn anke movimenti jgħidulhom the movement of holiness. Issa, kif ħadd indunaw għal dawk li intom speċjalment ilkom fil-mixja tal-fidi tagħkom fi Kristu u għalhekk qed ngħidilkom issimgħu sew bir-raqqa, nassugarakom li ħafna minnkom jekk mhux kollha kemm minnkom kellkom xi konflitt fuq dan il-messaġġ. Mhux għax ma triduhx jew ma temnux fih, imma jista' jkun għax ma tifhmuhx fil-kompletezza tiegħu. Issa, ovvjament, titgħallem kemm titgħallem dejjem hemm xi tgħallem sewwa. Kwalinkwa suġġett fil-Bibja u dejjem hemm xi tgħallem fuqu. Imma hemm affarijiet fil-Bibja li verament bħalma jgħid Pawlu tirċivihom b'revelazzjoni. Revelazzjoni ġifieri ma jmux jiġifieri ssir xi spooky u weird u stramp u tirċivi xi ħaġa mill-qamar. Revelazzjoni ġifieri affarijiet li diġà qegħdin fil-Bibja ma tkunx għalkemm rajthom ma tkunx rajthom. Qed tifhmu jirrikjedi ċertu maturità spiritwali jew nkella pjuttost revelazzjoni ovvjament li jmorru tnejn. Mela il-kelma dusija jew qaddis hija tfisser istess il-kelma bl-Ingliż hija holy. U hija kelma li tintuża ħafna fil-Bibja. Mijiet ta' drabi. Hija waħda mill-iktar kliem komuni fil-Bibja. Għandek il-kelma oħra għal dusija hija l-kelma santifikazzjoni. Bl-Ingliż sanctification. Li tfisser l-istess kelma. Xi kultant meta tara fil-Bibja min jaqra bl-Ingliż tara l-kelma sanctification. To sanctify. Li tfisser holiness ukoll. Kważi kull ittra ta' Pawlu, jekk mhux kull ittra ta' Pawlu, tibda bil-kelma qdusija. Taf x'inhi l-kelma? Qaddisin. Ġifieri hija kelma komuni, però ħafna mill-Kristjani, ħa nitkellem b'mod ġenerali, ovvjament dal-messaġġ mhux għad-dinja. Jalla jara kulħadd, imma dan mhux messaġġ għan-nies tad-dinja. Dan huwa messaġġ b'mod speċifiku għan-nies li huma parti mill-poplu tal-Alla, parti mill-patt.
Issekkaw xi ħadd jara dal-messaġġ jew preżenti jew fuq YouTube jew televiżjoni u inti tgħid li jien għadni m'iniex Kristjan jew għadni fil-bidu tal-miċċa tiegħi, qabel ħakun hemm affarijiet li forsi għadek qatt ma smajthom jew mhux ħadd ifhimhom l-ewwel, imma ħadd ifhimhom għax l-Ispirtu tiegħek ħajjifhimhom. F'isem Ġesu Kristu. Matul iż-żmien jiena inni fil-mulej 30 sena. Inni fil-Ministeru qisu 27 sena 28 sena. Nista' ngħidilkom li ntqajt ma' ħafna dottrini anka fuq il-qdusija, ġifieri on holiness. U ħanejdilkom minn issa. Nista' ngħidlek li ħafna mid-dottrini ta' holiness ipoġġu ħafna nistalla in bondage. Ipoġġu ħafna nies talla f'kundanna. Ipoġġu ħafna nies imtaqla fl-ispirtu, ħossuhom imtaqla. Għax hemm skritturi fil-Bibja fejn tgħidlek li inti mingħajr qdusija ma tistax tara l-Alla, ħanaqraw issa. U ħafna mill-Kristjani ma jħossuhomx qaddisa. Għalkemm aħna, ovvjament jien qed nuża ċertu kliem apposta għalhekk tisma' bir-reqqa, għalkemm ħafna l-ebda Kristjan suppost ma jimxi bil-ħass. Tajjeb għalik fis-salad, kulu ta' spiss, jekk tikol ħafna tibda s-saffar bħalla muri. Imma nista' ngħidlek li ħafna preachings li smajt fuq holiness, dusija, ipoġġu ħafna Kristjani f'kundanna. U għal snin twal, għal kemm anke jien nitkellem fuq il-holiness, għal snin twal, ċertu affarijiet ma stax nifhimhom. U mid-dera ħafna predikaturi ma jfhmuhomx lanqas. Għaliex inti suppost ma jistax ikun inti tisma' messaġġ u tħossok imtaqqal. Suppost inti tisma' messaġġ u tħossok liberat. Ma tistax inti f'daqqa waħda għandek relazzjoni intima mal-mulej u qed timxi mal-mulej u f'daqqa waħda tisma' fuq id-dussija u tibda tibża minn Alla. Something is not. Kif jgħidu bil-Malti xi ħaġa mhux qed titreġi. Xi ħaġa mhux mela meta inti xi ħaġa mhux qed titreġi, tfisser li inti għadek mhux qed tara l-istampa kollha. Qed tifhmu xi ħaġa? Issa ħanurikom xi ħaġa. Naf li l-messaġġ tal-qdusija wkoll waqt li qed infittxu Lut kapitlu 12, ħafna number one dal-messaġġ tal-qdusija hemm bżonnu fil-knejjes. Nisimgħu nisew waħwa. Jekk dal-messaġġ tal-qdusija ma jixxandar fil-Bibja fil-knejjes, il-Knisja tmut. Il-Knisja minflok tibda tinfluwenza d-dinja, id-dinja tinfluwenza d-dinja. Id-dinja tinfluwenza l-Knisja. Jekk il-messaġġ ta' qdusija ma jiġix imxandar u nxandru biss Alla jħobbok u jħobbok kif int, nispiċċaw li l-Knisja tispiċċa bħad-dinja jew għar. U fil-Bibja jeżistu postijiet fejn l-apostli jindirizzaw fejn il-Bibja fejn il-Knisja meta tollerat id-dnub bħal manna knejjes anka f'Malta. Kattolċi, Protestanti, anka xi wħud jissejħu Evanġeliċi. Li d-dnub jarxuh. Jew jittoleraw. Bħalma smajtu riċenti, Knisja Kattolika Malta tilqa il-kulħadd għax Alla jħobbok. Vera li l-Knisja tilqa l-kulħadd. Il-Knisja tkun miftuħa għal kulħadd. Imma l-Knisja hija sptar. Tiġi hawn biex tfiq, spiritwalment, mentalment u fiżikament. U għodu attenti Maltin u Għawċin, meta tisimgħu bi knejjes bħal dawn. Għaliex li inti tmur il-Knisja ma tiggarantilek xejn li inti ħatmur il-ġenna. Il-ġenna, il-Knisja tidħol għax il-bib huwa miftuħ. Tal-ġenna ma tidħolx. Ġifieri dawk il-knejjes li saru eretiċi li iżewġu per eżempju nies tal-istess sess.
dik mhix il-Knisja tal-Alla. Dik hija knisja eretika. Iġfisser tbedet mill-fidi. Kwalinkwa dnub int takkomoda huwa dnub li jaħkmek. Kwalinkwa dnub li int tiġġustifika huwa dnub li ħajkondannak għall-infedel. Imma kif ħajġi balanċjat biblikament biex dan il-messaġġ jilliberak lilek? Għal diġà għamilt kondizzjoni dal-messaġġ mhux għad-dinja. Ma tistax titlob lil xi ħadd fid-dinja jkun qaddis. Tkun inġust li qed titlob lil xi ħadd mid-dinja biex ikun qaddis. Qed tifhmuha? Jiġifieri unutli jekk inti tipponta lejn dnub subajk lejn tawe bniedem tad-dinja għax qed jidneb. Dak hekk biss jaf jagħmel. Unutli qed tipponta subajk lejn xi ħadd li huwa midneb, mhux hekk biss jaf jagħmel dak. Titbiddillu n-natura biex jibda jgħix ħaddis l-ewwel. Tajtkom naqa' preview minn hemm. Jekk ma jibdilx in-natura ma jista' qatt ikun qaddis. Amen. Imma sfortunatament predikaturi bosta madwar id-dinja iżommu l-bot minn dan il-messaġġ. Number one għax jibżgħu jitilfu n-nies. Two, emmina xandu d-dottrini folots li għaliex jaħsbu li Alla jħobbok kif int. Gidba oħra. Jew inkella jaj ma jridux iwaqqgħu minħabba kif qed jgħallmu dal-messaġġ ma jridux iwaqqgħu in-nies f'kundanna. Mela, fejn għall-verità? Fejn għall-verità? Jiena nemmen li l-verità dejjem qiegħda fil-Bibja u l-verità dejjem qiegħda fi Kristu. Amen, imma tiġi rivelata bl-Ispiritu Santu. Lut kapitlu 12 vers 14, isimgħu sewwa. Fitxu li żommu slim ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija. U minajra li mingħajr din il-qdusija ħadd ma jara lil mulej. Issa dan il-vers waħdu tiġġawwa mimli laħam. Hemm bżonn kors ħieħ fuq dak. Qisu isimgħu għadi. Qisu li ħadd foskom ma jibqa' lura mill-grazzja ta' Alla. Li jebda erq ta' mrar ma jinbet foskom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Ħanaqralkom l-ewwel Tessalonikin kapitlu 4. ċertu skritturi għal dawk li qed tisimgħu dal-messaġġ bil-Malti llum, erġgħu isimgħu ħadha bl-Ingliż, għax bl-Ingliż ikun aħjar. Issa ngħidilkom għaliex. Għax jagħmel id-differenza kollha meta tkun qed taqra l-Bibja il-verbi li qed jiġu użati. Bil-Malti hemm differenza bejn tkun u ssir. Be and become. There's a difference between be and become. ħantikom oħra. Għalhekk Ġesu jgħid kun imwieled mill-ġdid, mhux sir imwieled mill-ġdid. Għalhekk bl-Ingliż jgħidlek be holy, mhux become holy. Issa ngħidilkom. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 4, vers 1. Il-messaġġ qdusija huwa importantissimu għaliex naħseb ix-xitan ukoll minħabba li jagħma xi wħud jibżgħu minn dan il-messaġġ. Imma huwa wieħed mill-iktar importanti. Għaliex jiena u inti nissejħu qaddisin. Għaliex nissejħu qaddisin? Għaliex Alla fil-Bibja hemm postijiet fejn ma rajna diġà fejlek kunu qaddisa. Jekk aħna qaddisa jew ħankunu qaddisa. Issa naslu għal dik ukoll blajna tal-Alla hopefully. Fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 4 vers 1 għat-tielet darba. Fl-aħħar aħwa intom tallimtu minn Anna kif għandkom timxu biex toġbu lil Alla. Kif taħab il-ħaq id-din iġġibu ruħkom. Aħna f'Sidna Ġesu nitolbukom u nħeġġukom
biex tagħmlu xi ħaġa żjed. Tafu x'talim tajnikom permezz ta' Sidna Ġesu. Dan irid Alla minnkom, il-qdusija tagħkom. Li titbedu miż-żina. U li kull wieħed minnkom il-kelma żina tfisser sess barra żwieġ. Sess sew mara ma' raġel, sew raġel ma' mara, sew raġel ma' raġel, sew mara ma' mara, sew raġel miżżewweġ ma' mara oħra li mhux ta' żwieġ, sew mara miżżewġa ma' raġel ieħor li mhux ta' żwieġ, sew adult ma' tfal, jaqa' kollu taħt il-kategorija ta' żina. Dak kollu li mhuwiex sess fi żwieġ bejn mara u raġel miż-żewġa, dak kollu li mhux f'dik il-kategorija jaqa' taħt żina. Okay? Inkluż anke pornografija taqa' taħt żina. Masturbazzjoni taqa' taħt żina. Dak kollu, jiġifieri hawnhekk huwa kapitlu kollu fuq iż-żina. Dan irid Alla minnkom il-qdusija tagħkom titbedu miż-żina. U li kull wieħed minnkom iżomm il-ġismu fil-qdusija u l-ġieħ. U ma jħallix il-passjoni telbu bħal pagani li ma jarfux il-Alla. Mela tippretendiċ il-pagani ħajjifmu u ħajprovaw jobdu. Infatti il-pagan anke jekk ma jagħmel sess darba, ma jimmasturbax darba, ma jraqat iktar darba iktar f'ħajtu pornografija, il-pagan xorta jmur l-infejn. Għax għadu mhuwiex ta' Kristu. Għalhekk dal-messaġġ huwa biss għal Kristjani. F'din il-ħaġa ħadd ma għandu jagħmel tort jew ħsara lil ħuħ. Għax il-mulej jaf jitħallas ta' dan kollu, kif ġa qednilkom qabel u tajnikom xhieda. Għax Alla ma sejħilniex biex ngħixu fiż-żina, kulħadd isimgħu ħatibda toħroġ ir-revelazzjoni. Alla ma sejħilniex biex ngħixu fiż-żina. Imma Alla sejħilna biex ngħixu fi qdusija. Alla sejjaħlek biex tgħix qaddis. Għalhekk min warrab dan it-tagħlim, għodu attenti saċerdoti kattolċi, għodu attenti pastors liberali, min warrab dan it-tagħlim, ikun warrab mhux lill-bniedem, mhux lill-Pastor Gordon, għalija tista' tagħmel li trid, tista' tagħmel kemm tbaħħri trid. Jiena biss il-postman. Iżda min jiġħad dan it-tagħlim taf x'qed jagħmel? Qed ikun iwarrab lill-Alla u l-Ispirtu Qaddis tiegħu. ħanaqralkom issa, ħanaqralkom oħra. Morru Kolossin kapitlu 1. Jekk intom daqraw littri kollha ta' Pawlu, dejjem jibda billi jindirizza lil qaddisin f'Korintu, lil qaddisin f'Kolosse. Qaddisin. Kemm minnkom ġieli qrajtu Lut kapitlu 12 fejn tgħidlek mingħajr qdusija ħadd ma jista' jara l-Alla. Kunu onesti, kemm minnkom ġieli bżajtu minnha dik l-iskrittura? Wieħed biss hawn tlieta, kemm minnkom meta qrajtu dik l-iskrittura beżżatkom. Ngħidilkom għaliex beżżatkom? X'ma fimtuwix. It's okay. Anka jiena ma fimtix għal ħafna snin. Għaliex beżżatni? Ejja mmorru, anzi qabel ma mmorru Kolossin, morru fi ktieb ta' Titu. Titu tal-Milit. Alleluja. Titu. Mela. Ismawa il-kelma tal-mulej fil-ktib ta' Titu
Titu din hija littra ta' Pawlu lil Titu. Dan huwa din hija skrittura oħra popolari. Titu kapitlu 3. Mela, vers 12. Meta nibgħat għandek l-Artema jew il-Tikku fit-Texejja ħdejja f'Napoli. Sorry, mhux kapitlu 2 x'qed ngħid. Skużawni, kapitlu 2. Titu, kapitlu 2. Mela, vers 11. Għax deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. I trawimna nwarbu il-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tjiba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għal dawk li għandkom dubju jekk Ġesu hux Alla, waħda mill-iskritturi turrun minnhom fejn għandek skrittura oħra fejn jgħidlek meta ġej Alla fis-sema u meta ġej Ġesu Kristu fis-sema. Huwa l-istess wieħed. Okay? Isimgħu għadi, meta deret meta ħanidilkom xtejt bl-Ingliż għax forsi bl-Ingliż iddur daqsxejn aħjar. Infatti ċertu affarijiet għedtilkom li jduru aħjar u isbaħ bl-Ingliż. Verse 11. For the grace of God has appeared, bringing salvation to all men. Isimgħuha. Mela il-grazzja ġiet, deret il-grazzja. Il-grazzja ġifieri li Alla jiffavorixxik u poġġik f'sitwazzjoni f'pożizzjoni favorevoli miegħu b'mertu biss ta' Ġesu mhux b'xamilt int. Permezz tad-dem ta' Kristu biss poġġik f'post favorevoli. Jiġifieri mhux għax ħaqek, mhux għax akkwistajta jew għamilt xi ħaġa li timmerita. U meta tġid din il-grazzja, dil-grazzja stess talmek instructing us to denying godliness and worldly desires to live sensibly, righteously and godly in the present age. Mela il-grazzja tal-Alla tgħinna tallimna ngħixu ħajja qaddisa. Qed taqbdu s'issa xi ħaġa? Amen? Kolossin kapitlu 1. Mela dawn huma skritturi fuq il-qdusija. Kolossin kapitlu 1, illum ħanużaw naqra l-Bibja mhux ħażin. Kolossin 1. Vers 21. Intom ukoll kontu l-bogħod minn Alla u għedewwa tiegħu minħabba l-ħażen ta' ħsibijietkom u għemilkom. Imma issa sirtu ħbib tiegħu permezz tal-mewt u ta' ibnu moti għal-mewt skont il-ġisem. Biex Ġesu, mhux inti tersaq lej Alla, imma biex hu jersaq lejk. Irressaqkom qudiemu qaddisa, safja u bla għajb. Kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi. Kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi. Hawnhekk tibda tagħmel sens fejn il-Bibja tgħidlek it-2 Korintin 5:7 fejn il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. U mingħajr il-fidi ma tistax toġob il-Alla. Kemm il-darba intom iżommu sħaħ fil-fidi. Ismaw daw il-punti li ħantikom. Mela smajna fejn l-apostli dejjem jindirizzaw il-Kristjani bħala qaddisa. Fejn l-apostli jindirizzaw il-Knisja
Mill-punto di vista, isimgħu sew di, l-apostli, Pawlu, Ġwanni, Pietru, Ġuda, dejjem indirizzaw il-Knisja minn punto di vista li daw tiġa għaddisa. Allura imbagħad tibda tħabbar naqa' rasek, tibda mela kekk kienet tiġa għaddis. Kif il-mulej jiena fimta u bosta minnkom fimtuha, qed jgħidli biex inkun għaddis. Jew jien għaddis jew m'iniex għaddis. Kemm minnkom onestament kalkom dan il-konflitt li dek. Jiena għaddis jew irid insir għaddis. Għax Lut 12 ittik l-impressjoni, u anka l-ewwel Pietru kapitlu 1 morru hemmhekk issa, ittik l-impressjoni u naħseb ħafna hekk femuha li bħal speċi ta' Alla qisu qed jgħidilna qisu, ma mhux hekk qed jgħid, imma bosta femu hekk. Għamel xi ħaġa biex issir qaddis. Mela, ħanidilkom daqsxejn qabel ma naraw Pietru wieħed. Mela, l-apostli jgħidejjem jindirizzawna minn punt di vista ta' li l-qdusija hija xi ħaġa, hija pożizzjoni li diġà ġiet mogħtija lilna. Imma f'kważi 30 sena Kristjaneżmu, il-biċċa kbira jekk mhux kollha dejjem ippritkawa bħal speċi ta' li jiena rrid noqgħod attent li jiena nkompli naħdem mal-qdusija. Kemm minnkom ġieli smajtu hekk? Olli dejkom, ġieli smajtu hekk? Tlieta biss jisimgħu l-preachings hawnhekk intu ħadd ma tisma' il-preachings. Olli dejkom hekk ġobkom. Kemm minnkom ma fimtuwix kif qed ngħidha jiena s'issa? Ma fimtuwix hekk? Mela. Isimgħu sew, isimgħu ħantikom daw il-punti. Il-qdusija, listen to this. Ħanidirka bil-Ingliż, mbagħad nagħmel bil-Malti. Holiness, sorry, I forgot to say something very important. Xi tfisser qdusija? Kemm minnkom tafu xi tfisser qdusija? Tfisser il-kelma qdusija tfisser maqtuħ għal Alla u maqtuħ mid-dnub. You are set apart for God and you're set apart from sin. Għattifmu? Dik tfisser qdusija. Meta xi ħadd qaddis, il-qaddis mhux dak li qed isewwet lilha nifsu ta' jew dak li imur fil-Brażil u s-South America qogħdu jissalbu mat-salib. Jew nkella il-qaddisin mhux dawk li jagħmlu xi 10 snin il-purgatorju li ma jeżistix. Il-qaddisin mhumiex dawk li jagħmluhom Ruma għax whatever. Il-qaddisin min huma? Ma listen to this. This is how important you need to listen to this. Listen. Holiness is the best spiritual warfare against the enemy. Il-qdusija hija l-aqwa arma spirituali kontra l-għadu. Ġesu għamlek qaddis moħħkom hawn. Il-mument li twilit mill-ġdid. Il-Knisja Kattolika m'għandix aktar awtorità biex tagħmel il-ħadd qaddis. La l-Knisja ta' Kostantinopli, Ortodossa, la l-Knisja ta' Londra, Anglikana, la l-Knisja ta' Rejma, l-Amerika, l-ebda Knisja m'għandha għas aktar awtorità tagħmel xi ħadd qaddis. Imma hemm qaddisin fil-Knisja.
Issa, ma tistax tkun qaddis fis-sema jekk l-ewwel ma tkunx qaddis fuq l-art. Qed tifhmu? Amen aħwan? Halleluja. Meta inti twilit minn ġdid, Ġesu għamlek qaddis fin-natura ġdida tiegħek, għalhekk mhux għal d-dinja, dan mhux għall-messaġġ għad-dinja, biex inti tkun tista' tgħix moħħkom hawn. Qaddis. Maqtuħ għal Alla, mhux iktar imniġġes mid-dinja u mhux iktar bil-demonju b'xijiet jew seta fuqek jew xi klejn fuqek iktar. L-issue hija li meta jekk intix ġenwinament imwieled mill-ġdid. L-issue fil-knejjes kollha f'Malta kattoliċi, evanġeliċi, ortodossi u protestanti, l-issue hija jekk humiex ġenwinament in-nies li appartjenu għal daw il-gruppi u mhix ġenwinament imwielda mill-ġdid. In-nies kollha tar-River of Love li identifikaw ruhom ma' River of Love. Intix ġenwinament imwieled mill-ġdid. Għax jekk inti ġenwinament imwieled mill-ġdid, Ġesu tiġa għamlek qaddis. Tiġa għamlek qaddis. Amen? U jekk intix irċivejt ir-revelazzjoni ta' min int vera u l-istat li int fih inti issa u min int mingħajr Kristu. Fil-Bibja hemm terminoloġija importanti daqs il-kelma qaddis, hija l-kelma ġust. Alla għamel kollox għalik biex jagħmlek ġust. Alla jagħmel kollox fik biex tkun ġust. Moħħkom hawn. Il-qdusija li tfisser ukoll santifikazzjoni, minna nieħdu l-kelma qaddis. Il-qdusija, number 1, ħadd ma jista' jkun qaddis jekk ma jkunx poġġa l-fidi ġenwina tiegħu fi Kristu bħala s-Sitt tiegħu u s-Salvatur tiegħu u hemmen fih bħala liben Alla li qam mill-imwiet u reġa' xaxta. Miet fuq is-salib u reġa' xaxta. L-ebda reliġjon fid-dinja ma tista' tagħmlek qaddis. Laqqas jekk taqbad ir-reliġjonijiet kollha ma jistgħu jagħmlu qaddis wieħed. L-ebda efforts tal-bniedem weħidhom ma jistgħu jagħmlu l xi ħadd qaddis. L-ebda opri tajba weħidhom ma jistgħu jagħmluk qaddis. Aħna nafu li meta naraw xi ħadd raġel tajjeb jew naraw xi ħadd li qed jgħin xi ħadd dak qaddis. Imma dik hija klixé, dak ma qaddis xejn. Qaddis Alla biss jista' jagħmlek qaddis. L-ebda tip moħħok hawn tixrid ta' demmek ma tista' tagħmlek laqqas qatra minnek qaddis. Jew xi ħadd xi dem ta' ieħor. Jekk tsew sa oġol jew ta' ħaruf. Ħadd ma jista' xejn ma jista' jagħmlek. L-ebda ammont ta' dbatija jew sagrifiċċji li inti tagħmel f'din il-ħajja ma jistgħu jagħmlu lilek qaddis. Daw l-affarijiet jistgħu jagħmluk reliġjuż, skruplus u morali, mhux qaddis. Għaliex dussija ġenwina hija in-natura u l-essenza tal-Alla nnifsu fil-bniedem imwieled minn Alla. Il-qdusija u dak li Alla hu, dak kollu li jmiss Alla huwa qaddis. Il-Bibja tgħidlek
li Alla ipoġġi fuq l-olja ta' Zion qaddisa. Issa isimgħu bir-reqqa. Fit-Testament il-qadim u anke fit-Testament il-ġdid illum speċjalment jekk taqra l-Ktieb tal-Lut. Fit-Testament il-qadim kien hemm it-tabernaklu tal-Alla. Il-tabernaklu tal-Alla. Tabernaklu kellu 3 postijiet. Fit-tabernaklu kien maqsum fi 3 kellek the inner courts, il-post il-qaddis u l-post l-iktar qaddis. Mokkamaw. Isimgħu sew x'ħanejt. Isimgħu sew x'ħanejt. Jekk hemm l-iktar qaddis hemm l-inqas qaddis. Jekk there is the most holy, then there is the less holy. The most holy, only one entered. The less holy, many entered. Moħkomaw. Għal dawk li jintkom għadkom ettomodu u din biċċa laħma likom, tibżawx, inqattaw ilkom biċċa. Mbagħad nitfgħu fil-liquidizer u nitfgħu li naqra ħalib magħha. Mal-isteak. ħalib mal-isteak. Moħkomaw. Ħantikom stampa. Mela jnagħmlu mod it-tabernaklu huwa da tat-Testament il-qadim. Dil-biċċaw di hekk. Ma nafx jekk kontu xtafu by the way, il-knejjes tal-lum il-ġurnata ħafna minnhom huma ddiżinjati fuq it-tabernaklu. Dal-post jekk dil-kaxxa biss, ovvjament kienet ikbar minn hekk, imma di ħansemmuha l-aktar post qaddis, the most holy. Dal-palk ħansejħulu the holy place, il-post il-qaddis. U minn hawn hemm huwa l-inner courts. Number 1. Fl-inner courts setgħu jidħlu kollha in-nies kollha li għandhom patt malla biss. Moħkomaw. Holy Spirit help us. Fil-post il-courts il-bidħa kien hemm il-bidħa ta' barra wkoll. Il-bidħa barra kienu jidħlu l-ġentili. Imma fil-bidħa ta' barra ġewwa kien jidħlu biss il-lut. Dawk li għandhom patt malla. Imma il-maġġoranza assoluta tagħhom ma kienux jersqu la. Holy Spirit help me. Moħkoma. Fit-Testament il-qadim wieħed biss seta' jidħolaw. Ovvjament kienet ikbar il-kamra, kienet kamra ikbar. Wieħed biss. Dak kien jidħol darba fis-sena, kien ikollu nkontru ħaj malla tal-eżerċiti u tal-univers. Però kien jidħol briskju li jmut u jixtewa. Ma kienux jirriskjawha kull jum, kien jirriskjawha darba fis-sena. Darba fis-sena. Mokka ma wax l-affarijiet bidlu drastikament fit-Testament il-ġdid. Kemm hawn minkom ġenwinament poġġejtu l-fidi tiegħek, mhux qed ngħidlek tifhem kollox, imma ġenwinament illum temmen li Ġesu Kristu huwa l-liben tal-ħaj, miet għalik fuq is-salib u rxoxta mat-tielet jum u inti għamiltu sidek u s-salvatur tiegħek. Kemm ġenwinament tagħmlu. Intom kollha qaddisa. Mhux ħassiru qaddisa, tiġġa qaddisa. Moħkamaw issa. Isimgħu x'inhu ġej issa. Kull min twieled illum il-ġurnata f'din id-dispensazzjoni ġdida taħt Kristu, ma twildux hawnhekk mill-bitħa, laqas fil-holy place, twildu from the most holy. L-ispirtu tiegħek meta twieled mill-ġdid. Min hawn bes hekk Alla.
From here you were birthed from above. Isimawni. Dak ir-raġel hemmhekk ara li qed komdu fuq is-siġġu jħares lejja. Ġimgħa u nofsilu ġimgħa ilu kien fid-dlam bħal ħafna minna. Meta ġi dar-raġel ukoll l-istess ara. Ġimilu dar-raġel. Ġi u qed nipprova nifhem, kemm minnkom għadkom qed tippruvaw tifhmu xi ħaġa kif jopera l-mulej. Mela dak jiġi jinħeles iffiq minn għad irid jagħti testimonjanza jrid iried Malta bija. Kemm il-komplikazzjoni kellek, brother? Turrun. U jmur l-isptar u jgħidulu kollox fiq u kollox talaq u m'għandux hekk. Jagħti ħajtu l-ġessu, isma'wa di, isma'wa. Jagħti ħajtu l-ġessu u jkun kompletament mhux biss salvat, imma mirakolosament infejja. U għajt jgħid li għadda ma nistax naqbad art. Aw! Da twilet minn ġdid, daħal hawnhekk, daw ħafna kollha kemm inkom hekk ta' koll għandkom l-istorja tagħkom, imma daw friski. Da daħalaw, nitsappab, ma jistax jimxi, għalli ma jistax nimxi, mbagħad il-mulej fejqu u beda jiġri, u baqa jiġri sal-lum, halleluja, ħajkompli jiġri, halleluja. Sewwa u daħajtu lill-Kristu reġamana. Amen. U mar l-isptar, u għal-kem daħal l-isptar, u mhux ħajkollu għal-fejn jidħol l-isptar, għalulu m'għandek xejn, m'għandek xejn, ma sabnilek xejn, m'għandek xejn. Għavoli għalilhom ma ħjan noqgħod jum oħra hawnhekk, imma għalulu m'għandek xejn, ġa. Għax oġbu li kelmi dera. Isma, I'm trying to kemm hawn inkom intom ġieli rajtu xi ħadd ikun ġdid fjamant u jfiq. U xi ħadd li jkunu ilu fil-mulej u ma jistax jaqbad għaliex ma jistax ifiq għaliex. Isma, għax il-moment li xi ħadd ikun għadu ġdid fjamant, Alla jagħmel kollox ġdid. Spiritu, ruħu ġisem. Ma stasaġej, nafen naf dawk li tistudju l-Bibja ta' tistudju nafen il-konflitt. Mela għaliex għandi tentazzjoni. Mela għaliex dnibt. Għaliex waqajt. Meta twilit int, fajni Alla għamlek kollok perfett. Però minħabba li bqajt tgħix fid-dinja, moħħkom hawn. Minħabba li bqajt tgħix f'din id-dinja, mhux salvajt fejqek mirakolosament ħelsek u ħadek il-ġenna, ħallik hawn. Isma', mela Alla jgħammar fil-post l-aktar qaddis. Jiena u inti twelidna mill-aktar post qaddis. Amen? Issa, kull ma krea Alla, kreaħ qaddis. Kull min jgħix u jammar fil-ġenna huwa qaddis. M'hemmx midinbin fil-ġenna. Fil-ġenna la hemm Buddisti, la hemm Mati, la hemm Musulmani, ma hemmx midinbin fil-ġenna, kollha qaddisin. Morru fl-ewwel Pietru 2 malajr. Tgħid li pastor imma aħna mhux spiritu għandna ruħu ġejn f'ġisem, iva. Moħħkom hemm. Fl-ewwel Pietru, Holy Spirit help me. Kolħat jitlob Ispiritu Santu sasti. Jitlob Ispiritu, yes Lord. You're gonna understand. Ħatifhem kollox f'isem Ġesu. Kollox ħatifhem. Mela. L-ewwel Pietru, kapitlu 2, vers 9. Intom ġens maħtur, saċerdozju irjal, nazzjon qaddis. Aħna tiġà imqazza. Tiġà qaddisin. Mela għaliex tgħid li
Għandi nsir qaddis. Ma tgħidlekx għandek issir qaddis. Dik hija l-problema ta' ħafna Kristjani jaħsbu li għala tgħidulhom siru qaddisa. Notice the verbs. Be. Be, not become or get. Be born again. And if you are being born again, then you will be holy. Mela kif jista' bniedem jitla fis-salvazzjoni? Se jitla fis-salvazzjoni xi ħadd? Hawn min jgħidlek iva u hawn min jgħidlek le. Inti twilid ġenwinament mill-ġdid? Ġenwinament għandek relazzjoni ma' Kristu? Mela isimgħu. Morru fl-ewwel Tessalonikin. Isimgħuha. Kapitlu 5. Vers 23. Moħħkom hawn. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox. U jżommkom hu. Mhux intom iżommu lilkom infuskom. U laqqas intom ma żommu lilu. U jżomm lilkom. Sħaħ u bla mit-tifsa fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. U jżommok qaddis. Għax hu tiġà għamlek qaddis. Kemm hawn minkom meta twilidtu minn ġdid f'daqqa waħda lil dewwa kollha tagħkom bejtħu tħobbuhom u taħfruhom u titħassruhom. Kif meta twilidt minn ġdid daqqa waħda bdejt ixxomm il-fjuri, jisu id-dinja kollha f'daqqa waħda għal ftit momenti saret il-ġenna. U ħsibt li ġejt il-ġenna. Halleluja. Ġara mbagħad imma bdejt titlifha dik ftit ftit. Għaliex bdejt titlifha dik ftit ftit? Isma'wa. Holiness, isma'wa ħanilkom biex nifhmu xi tfisser holiness, dosija. Meta għandek koppja tiltaqa' flimkien, biex bdal-għoddu ntqajt ma' koppja li ħajżewġu ġimgħa oħra. Meta ntaqgħu dal-koppja, meta ntqajna dal-koppja, meta l-koppja tintaqa', l-ewwel darba jintaqgħu kollox ikunu għadhom l-istess. Jibdew jiffansjaw il-xulxin, jibdew iridu jkunu iktar flimkien. Iktar ma jersqu lejn xulxin, iktar jitqazzu għal xulxin. They start more becoming set apart for each other. Allura mbagħad, pereżempju, il-mara tibda taqta' ċertu ħbieb. Jekk l-affarijiet isiru sew, ir-raġel jibda jaqta' ċertu ħbieb. Il-mara tibda taqta' ċertu postijiet. Ir-raġel jibda jaqta' ċertu postijiet. Il-mara tibda tilbes ċertu l-bies. Ir-raġel jibda jilbes ċertu l-bies. Il-lingwa tal-mara tibda titbiddel, tibda tkellem ċertu kliem. Il-mara tal-raġel jibda iktar ma jersqu lejn xulxin, iktar jinqatgħu minn dak li ġej, minn dawk li ġejjin u jsiru ħaġa waħda. Dak huwa xi tiġri l-Knisja. Il-Knisja li tikber u timmatura. Il-poplu ġedwin talla. Għalhekk Kristu ġej għall-arusa qaddisa. Għal dawk li intkom għadkom komdi fid-dnub, jew għandek karnali u immatur, għandek baby u għandek bżonn tikber. Jew nkella qatt ma kellek ġenwinament esperjenza ma' Kristu. Amen? Il-fatt li inti issa tisseħħ qaddis, inti maqtuħ għal Alla biss u maqtuħ mill-komplement tad-dinja. Jiena u inti, moment li twilidna minn ġdid, Alla tagħna il-qdussija kollha moħħokaw li għandna bżonn
biex nidħlu fil-ġenna biha u biex ngħixu fuq din l-ard biha. Il-kreaturi tad-dinja, il-kreaturi tal-Alla, taf li huma kollha qdisa l-anġli u l-kreaturi li jenfisem kollha qdisa. Il-kelma tiegħu hija qdisa. L-imħabba tiegħu hija qdisa. Imħabba maqtuwa għalik. Il-mirakli tiegħu u l-oġibiet tiegħu, il-fejqan huwa qaddis, xogħla qaddis. L-opri kollha tal-Alla huma qaddisa. L-Spiritu tiegħu huwa Spiritu qaddis, il-kelma santu. Issa, erġgħu mmorru fi ktieb tal-Lut. Kapitlu 12. Lut 12. Vers 14. Fitxu li żomm muslim ma' kulħadd. Issa di li jkollkom il-qdusija kif qiegħda bil-Malti qisu qed jgħidlek ipprova akkwista. Dak Malti ħażin min itranżlitja hekk. Isimgħu xi tgħid bl-Ingliż. Pursue peace with all men and sanctification, without which no one will see the Lord. Pursue peace, sa nafsi, tista' inti tikber f'xi ħaġa li m'għandekx. Can the world pursue sanctification? Because they don't have it. Id-dinja ma jistawx jikbru fil-qdusija. Jiena nista' nikber raġel għax meta twilit kelli kollox li jidher u anke li ma jidherx, kollox ta' raġel. Allura meta kbirt ma sirtx mara. Bajt nikber skont in-natura li jien diġà kont moti minn l-inkonċipiment. Il-Kristjan li huwa ġenwinament imwieled mill-ġdid huwa qaddis u jkompli jikber fil-qdusija. Is-iktar ma tikber fil-qdusija, tikber fil-qdusija mhux għax inti you do something immisimha wassess. It's because you cut things off. You grow in holiness, tikber fil-qdusija, not by what you do, but by what you stop doing. So you remain holy. U għaw knejjes, tamilx il-make-up, għax jek mux ħajja qaddisa, xandu xesa. Għax min jgħamil, jon kella ma tistax tikol ċertu ikol, għax inkella tidde. Xandu xesa. Inti ġa qaddis, għalla tiġa għadsek, u għal kem il-ġisem għanna ġlida fil-ġisem ġikultan, imma jekk inti titma l-ġisem il-kelma talla, tixxirek u titlob, il-qawwa ta' dnub kissru mokkama. Jekk jiena mwieled minn ġdid ġenwinament, l-Ispirtu tiegħi diġà ħaġa waħda mal-Alla. L-ewwel Korintin 6:17. Minu maqut ma' Kristu huwa diġà issa Spiritu wieħed miegħu. Wieħed. Mela x'jiġri li meta naqa'? Tidngħidilkom x'jiġri li ma taqa'? Tlaqt minn hemm. Mela actually it's not me trying to achieve holiness. I've been given holiness and I only lose it if I walk out of that place. Mux li jina niprofa nfittex nkun għaddis, jien tiġa għaddist, Alla tiġa għaddisni, imma jekk jiena nibda nagħti wisa l-dnub lid-dinja, nagħmel il-kompromessi, id-dnub ħajġbidni l-bogħod. Allura fil-veru sens tal-kelma, mux I'm trying to become holier, but actually I am cutting off all form of influence that will steal away my holiness. That's why the enemy comes to steal, to kill and destroy. Għalhekk l-għadu jiġi biex jisraq
allura x'jagħmel id-dinja, il-għadu jibatlek id-dinja biex inti taljena ruħek u tispiċċa tidbiet minn dak il-post u tibda titlef il-qdussija tiegħek li Alla tiġa tak bwirt imħallas bid-dem tal-ħarruf. Amen aħwa? Araw ktib tal-Lut. Mela bl-Ingliż tgħidlek pursue peace with all men and pursue sanctification. Your holiness. Pursue holiness, without which no one will see God. So what must I do? Xirrit nagħmel? Irid inkompli nikber fil-qdusija li Alla tiġa tani bwirt. Issa isma'wa bl-Ingliż tgħidlek, see to it that no one comes short of the grace of God. That no root of bitterness springing up causes trouble and by it many are defiled. Mela xed jgħidlek hawn. Jekk inti llum li inti sar titqaddes u Alla qadsek, jekk tħalli d-dnub jirgbek, ħajjisraqlek il-qdusija. Mhux bil-kontra. Jekk ma tiddibx issir qaddis. No. Tiġa qaddis u d-dnub id-demonju jipprova jaqilek minn hawn ġew. Issa għaliex importanti li jiena u inti ngħixu qaddisa. Għaliex jiena number one. Il-qdusija hija evidenza li jiena u int verament salvat. Sfortunatament imma ħafna qdusija jħaltuha ma' legalizmu. X'tagħmel int? Inti ma tista' tagħmel xejn biex issir qaddis. Anzi li tittamel huwa inqas. Għaliex il-Bibja tgħidlek those who have believed have entered the rest. Dawk li jemnu daħlu fil-mistrieħ. U Alla lilek tiġà għamel dak kollu. Di fl-ewwel Petru hekk tgħidlek. Fl-ewwel Petru tgħidlek intom kollha ġejtu mixtrija bid-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Diġà ġejtu mifdija. U għalhekk tgħidlek fit-tieni Petru kapitlu 1 vers 3 tgħidlek li permezz tad-dem qaddis tiegħu Alla tiġà tagħna dak kollu li għandna bżonn biex ngħixu ħajja qaddisa. Il-qdusija ma taħdimx għaliha int. Il-qdusija tgħidlek Alla inti li tittaħdem hija biex l-għadu ma jisraqilekx u ma joħorġokx minn dak il-post l-aktar qaddis. Amen? Mela, number one, il-qdusija, prayers and worship team, come here. Il-qdusija, amen? Il-qdusija hija evidenza li natalla. Moħkom hawn. Mingħajr qdusija ma nistax nimxi b'awtorità fuq l-għadu. Għaliex ma nistax nimxi bl-awtorità fuq l-għadu minn qdusija? Għax jekk jiena mhux qed inammar fil-preżenza d'Alla, fil-ma preżenza oħra tnammar. Ma tistax inti tagħmel għamija u tkeċċih. Il-qdusija l-ħajja qaddisa tattira l-qawwa t'Alla. Jiena u inti msejħin l-ħajja qaddisa li Alla tiġà provdilna minn issa permezz tad-dem ta' Kristu biex aħna nistgħu ngħixu taħt il-glorja tal-qawwa t'Alla u ma toqtolniex. Hija importanti li jiena ngħix ħajja qaddisa waħda oħra, punt ieħor. Biex Alla jkun jista' jafdani, jiena nkun fidabbli. Inti tafdaħ il xi ħadd b'darek jekk ma joħodlok ħsieb darek. Inħobbok imma mhux ħanafdak. Għalhekk Alla l-ħobb il-midneb imma ma jużax il-midneb. Juża l-qaddis. Importanti li jiena ngħix ħajja qaddisa biex l-għadu ma jkollu xejn x'jakkużani bija quddiem Alla. Importanti li jiena ngħix ħajja qaddisa, ftakar qdusija ma tiġix b'mertu tiegħek. Importanti li jiena ngħix ħajja qaddisa
biex jiena ma nitlifx il-konfidenza tiegħi quddiem l-għadu. Jekk inti ma tgħix ħajja doppja ipokrita, mhux ħajkollok konfidenza quddiem l-għadu. Imma la tiġi għamlek qaddis u jekk inti tgħix f'dik ir-qudusija ta' Kristu, inti għandek konfidenza quddiem l-għadu. Importanti, essenzjali li ngħix ħajja qaddisa biex jiena ngħix frank u livell spirituali u f'realms salt nitola fl-ispirtu. Jekk jien irrid nesperjenza il-manifestazzjoni tal-Ispirtu tal-Alla u tal-glorja tiegħu b'aktar intensività, intensità. Tittex ħajja qdisa. Aħwa ngħidilkom aħwa. Fejn Alla qal lil Ġoswe qallu kull fejn inti tirfes jitqaddes għalija. Jiena u inti taf x'qed nagħmlula d-dinja qed inqazzuha. Għalhekk Ġesu jgħidilna intom il-merħ tal-art, meta tfisser qed naddafa qed tikkonsagra. Fit-Testament il-ġdid mokom ma waħwa. Fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 5 għandek fejn il-bidu tal-Knisja li daqqa waħda daw qalbu minn testament qadim għal testament ġdid u kollha bdew jesperjenzaw il-qawwa tal-Alla li qatt ma raw bħajthom u l-qawwa qatt ma raw bħala b'dak l-intensità. Meta xi ħadd jipprova jikkompromettiha dik, moħħkom hawn. Mietu taħt il-qawwa tal-Alla. Imma laqatilhom jew għax huma taw wissa lid-demonju u spiċċaw ħarġu minn taħt dik il-preżenza qaddisa tal-Alla. Fejn timxi ħajja qaddisa. Fejn Alla kien diġà qallhom li intom qaddisa. Ananias u Safira ikkompromettu, tinsix il-Knisja l-Atti tal-Apostli l-intensità tal-glorja tal-Alla kienet xi ħaġa li ma nafx hekk hawnx Knisja fid-dinja li jesperjenzawha. U naħseb jiena u xuħut oħra jaħsbu bħali li għadna id-dinja b'mod speċjali, b'mod ġenerali, ħafna knisja b'mod ġenerali, qatt ma esperjenzaw għadi, għax jispiċċa jaqtu l-knisja dejjem. Għax ħafna mill-knejjes dal-messaġġ għaġ ma jiġi predkat. U għandek ħafna Kristjani, inkluż leaders Kristjani, ma jgħixux ħajja qaddisa. Ftakar, jekk jiena u inti, jekk it-Testament il-qadim bħalma jgħidlek fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 8 u kapitlu 10, huwa eżempju huwa dell għalina, kull min kien jammar fil-post l-aktar qaddis ma jistax ikun fid-dnu. Jekk titgħix fid-dnu ma tistax tgħixhaw, tkun titgħix hawnhekk, hawnhekk nittollera, sa hawnhekk nittollera. Imma jekk inti titesperjenza l-glorja, ix-xikajna manifested glory of God, here, but not one sin can be tolerated here. Not one. Issa Ġesu ġej għall-Knisja li tammaraw. Qaddisa. U hu għamel kollox li hemm bżonn għalina biex ngħixu ħajja qaddisa. Qed tifhmu aħwa? L-ewwel Pietru kapitlu 1 tgħidlek vers 14. Bħala wlied ubbidjenti tgħixu skont il-ġibdiet ta' qabel. Meta kontu għadkom tgħixu fl-ignoranza tagħkom. Iżda bħalma qaddis u dak li sejħilkom kunu, mhux siru. Kunu, mhux siru, kunu qaddisa wkoll. Intom fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hekk hemm miktub. Kunu qaddisin għaxin qaddis. Aħna qaddisin u l-Bibja tellimna mhux bil-kontra li aħna nipprovaw nsiru qaddisin, ikber fil-qudusija li għalet iġa tak. Jiena u inti qed nikbru fil-qudusija. Taf kif tikber fil-qudusija? Ħanilek kif titlef fil-qudusija tiegħek. Tidnejlek kif titlef fil-qudusija tiegħek? Titlef dik l-intimità, dik il-post fejn inti testa tkellem l-Alla wiċċ in wiċċ. Meta tpalla fil-vojt fuq il-Facebook u toqgħod tagħmel ruxmata post li toqgħod tattakka lil ħutek.
Bye bye holiness. Meta toqgħod tajjar, tpalla fil-vojt. Meta tipprova tweġġa, aħna vera nagħmlu affarijiet forsi mingħajr intenzjoni u qabel tkun qed tweġġa xi ħadd laqqas taf. Mhux għal dak qed ngħidlek għax dak aħna nies u bnedmin. Meta inti żżomm f'qalbek kontra xi ħadd. Meta inti qed iżżomm offens u nuqqas ta' maħfra. Meta inti qed tittollera tisma' mużika li ħadd nikket l-Ispirtu tal-Qaddis li hemm tiġġeġġu fik. U tibda tittollera dawn l-affarijiet. U ftit wara tħares tgħid il-listra kif qed inħossni l-bot mill-mulej. Kont qaddis! Mela mhux għax inti b'dak li għamilt itqaddist, għax propja dak li inti għamilt dbett mill-qdusija. Mela ta' da kollha itqaddes bis-sette part ħalli tgħix fil-qdusija li Alla tiġa provdilek permess għad-dem qaddis ta' Ibnu Ġesu Kristu li huwa dem prezzjuż tal-ħaruf. Dem li jaħslek minn kull dnub u minn kull teba u jirreprezentak qudiem Alla bla teba u bla dnub. Halleluja! Halleluja! Gloria lil mulej! U għan billi nitneb darba marriċ! Għax marriċ nitlef dik! Tiġa għaddis jien għaddis fil-ġisem, fil-ruħ u fil-spirtu. Għandi qdusija tiġa perfetta fi Kristu. Għandi qdusija li jett nikber fija jiena fil-gward il-tiġdid ta' moħħi ħsibijieti. U għandi qdusija li kull jum ġismi u l-organ tal-ġismi jien niddedikom il-Alla. Ħalli x-xitan ma jkollu lebda klejm laqqas waħda fl-ebda qatra ta' ġismi. Alleluja. Għalek u jgħaddiskom u jżomkom minar ma tkunu mit-tifsa tal-ġen. U ta' jgħaddisna fil-ġisem, fil-spiritu, fil-ġisem. Mux jien nitqaddes. Mux għad nitqaddes, jien tiġa għaddis. U kemm jien għaddis il-lum, mux ħankun iktar għaddis fil-ġenna. Imma jek nazzarda nati wisa għadnub. U tattent. Għax Alla ma jżomm il-ħadd fil-preżenza tiegħu kontra ir-rida tiegħu. Amen, ejjan baxxa rasna. Jien irrid ngħix il-ħajja qaddisa. Jien irrid ngħix fil-ġisem, fir-ruħ u fl-ispirtu. U Alla tiġa provdili kollox li għandi bżonn biex ngħix dik il-ħajja. Mhux jiena ħanaħdem għaliha, tista' ssum kemm nissum, mhux ħatamlek qatt iktar qaddis. Tajjeb l-issum, mhux ħatamlek iktar qaddis. Tajjeb li tagħti d-deċma u l-offerta tiegħek għax il-Bibja tgħidha ma mhux ħatamlek qatt iktar qaddis. Imma l-bniedem qaddis l-għaxqa tiegħu hija jogħġeb lill-Alla. Inti tixtieq toġbu lill-Alla? Tixtieq toġbu lill-Alla? Għax il-bniedem qaddis vera huwa dak li taxxaq joġob il-sidu. Għaw xi ħadd ilejja li passer kelli bżonn nisimgħu dal-messaġġ. Glorja lil mulej. Glorja l Ġesu. Kien hawn xi ħadd minnkom irċevejtu rivelazzjoni ġdida llum? Għax li ħelsitni dir-rivelazzjoni. Għax kont ngħid imma kif Alla tiġa minn qaddis u qed nisma' ruxmata predikaturi jgħiduli kif għandi nkun qaddis. Jien jew qaddis jew irid inkun qaddis li waħda minnhom. Ekku jien diġà qaddis, imma d-demonju qed jipprova jagħmel minn kollox biex itellifni dik l-esperjenza. Halleluja! U għalhekk tan il-qawwa u l-awtorità biex inżommu taħt sajja. Halleluja! Grazzi Ġesu! Halleluja! Għalhekk ma rridx impejjeb għalkemm ma rridx ninten kull rispett lejn dawk kollha li tpejpu. Għalhekk ma rridx nieħu drogi. Għalhekk ma rridx nara affarijiet li niktu lill-Alla ġewwa fija. Għalhekk ma rridx nisma' mużika li tqalla l-Alla li jammar fija. Għalhekk mhux għax Alla ma jħobbnix, għax ma rridx nitlef il-qdusija li Alla tiġa tagħni bid-dem qaddis ta' Ibnu Ġesu Kristu. Għalhekk. Amen aħwa? Ejja nitolbu. Halleluja. Min irrid ipalla fil-vojt? Twaqfuhom, xħalluhom! Kollu jerġa' fuqhom! Kollu! Inti kompli żomm għajnejk u qalbek qaddis. Ħalli bħalma tgħidlek Skrittura,
biex ma tħalli l-ebda mrari gber fik, għax mbagħad inniġsek. Għaw xi ħadd illejla li pastor jiena llum irrid nibda ħajja ġdida ma' Kristu. Ismawni, tista' tmur il-knejjes kollha ta' Malta, mhux 7 visti, 700 vista tista' tagħmel, ma tagħmlekx qatra qaddis. Tista' taqra l-Bibja bil-Grik, bil-Ludi u bil-Franċiż u bil-Ċiniż u bil-Malti u bl-Awċi. Tajjeb, ma tagħmlekx waħda qaddis. Id-dem biss ta' Ġesu Kristu jagħmlek qaddis. Ħanejlkom kemm vera hekk. Tiġġettilkom biżejjed, imma ngħidilkom kemm ħandikom eżempju ieħor kemm vera hekk. Fit-Testament il-qadim għal dawk li sisaħħwa u qed ngħidha bimħabba li qed jippruvaw iżommu l-liġi u jitfgħu ruxma ta' pista toqgħol fuqhom, stajt iżomm il-liġi kollha 614 il-waħda. U xorta ma tidħolx fil-preżenza ta' Alla darba. Għax id-dem qaddis ta' Ġesu Kristu biss kien jidaħlek fil-preżenza ta' Alla. U llum il-Ġesu iddaħħalna fil-post l-aktar qaddis bid-dem qaddis tiegħu biex ngħixu qaddisa vittorjużi, halleluja! Gloria lil Mulej! Ħalli kulħadd iqum bil-wifqa. Come on aħwa. Għaw xaħat li pastor, irrid nixdejdi l-ħajja qaddisa li Kristu prepara għalija. Għaw xaħat, halleluja. Tittejġek il-ħajja qaddisa li Alla prepara għalik permezz għaddem qaddis tiegħu. Amen. Jekk inti għadek maħkum mid-drogi, ix-xitan qed jisirek. Anka intom, xi kultant meta il-Mart jiġi jħabbatlek, mhux intom kulħadd. Meta l-Mart jiġi jħabbatlek, xejn għaliex jiġi jħabbatlek il-Mart? Biex ix-xitan jipprova jitfa' xi ħaġa ġo fik, biex idelfek il-mixja tiegħek, jaqtalek qalbek. Imma llum fi Ġesu Kristu bħalma qrajna fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Alla missier ta' Sidna Ġesu Kristu iqazzek. Taf xi tfisser qazzek għal darba oħra jisseparak totali. Fl-ispirtu, fir-ruħ, ma fil-ġisem intuħ id-demonju. You grow in this. And you grow by meditating this. Tikber billi timmedita dir-revelazzjoni. Le, ma rrid nittollara xejn, la f'ġismi, la f'ruħi u laqas l-ispirtu tiegħi. Le, xejn ma rrid nitollara. Issa inti għammel li trid, imma ma rrid nitollara xejn. Issa naf li għadu jipprova jattakkak u jipprova jintimidak u jipprova iġelek tibla dak kollu l-kunet. Imma xejn. Not in Jesus' name. Mu ħan nitollara xejn. Jiena msejjaħ għal ħajja qaddisa u Kristu Ġesu Sidi għalhekk sar ikkapuljat fuq dak is-salib biex jiena ngħix qaddis, ħalleluja, imulet mis-sema ngħix fuq din l-art. Amen, aħwa? Kulħadd jgħid talba wara jgħidha minn qalbek. Għal dawk li intom fuq YouTube, televiżjoni, Facebook, mur immedita dal-messaġġ. Ejt il-Mulej jirrevelaħħulek. Itlob il-Mulej biex jagħtik ġuħ u għadd iktar għalih. Jekk qed tagħmel kompromessi ma' dnub, droga, pornografija, jekk qed tiffornika ma' dik jew ma' dak jew ma' ruxmata minnhom, jekk qed tmur mal-prostituzzjoni, jekk qed tieħu droga u nutli toqgħod tajjer u nutli toqgħod palla żejjed, indem ħalli tidħol fil-post lura ta' qaddis, ħaddejx kif Alla sejħlek biex tkun qaddis għalih għax hu tiġi qaddis. Kollha tgħid talba warajja minn qalbi. Idlhom is-qaddis. Grazzi da koll li inta għamilta għalija. Dan il-weird glorious. Din is-salvazzjoni kbira. Int fdejtni Mulej. Mhux jien li nqaddes li jien nifsi. Imma int li tqaddes lili. U inti diġà qaddisni bid-dem ta' Kristu u bl-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu aqla minn ġafija. Aqla mill-eruq, dak kollu li mhux ġej minnek. Mulej jekk hemm nuqqas ta' maħfra f'qalbi, jekk hemm offense, jekk hemm odju, jekk hemm ejra, jekk hemm xi saħta, jekk hemm xi magħmula topra fija, Mulej qaċċata minn fuq ħajti. Għaliex ħajti hija eżempju tal-qdusija tiegħek. Int qaddis Mulej u int għamiltni qaddis bħalek fi Kristu. Ġesu. Inti s-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi, inti l-Mulej tiegħi, nemmen b'qalbi kollha li inti li bent tal-ħaj. U li rrid ngħix għalik Mulej, illum l-ebda dnub, l-ebda żina, l-ebda adulteru,
Lebda fornikazzjoni, lebda demonju ta' gideb, ejra, lebda demonju ta' ansjetà, biża mandu ħakk maktar fuqi. Mulej nikkonsagra u niddedika li l-nifsi kompletament li l-ek għala għadis. Għax int għadis, jien illum għadis. Għalek mulej l-spiritu tijaj, qalbi, ruħi, ħsibijieti u ġismi nofrijom kolla lilek mulej biex bħal ma tgħid il-kelma qaddisa tiegħek jien inkun kompletament imqaddes bik u għalik. Nagħti lilek kull glorja u tifħir. Issa stess nieħu awtorità fuq kull marda, fuq kull attakk spiritwali, fuq kull gideb, fuq kull forma ta' biża. Nieħu awtorità u nkisser u nrażżan u nġib fix-xejn kull kelma li laqgħu stqar fuq ħajti. Inkissira u nġibha fix-xejn bil-qawwa tad-demm ta' Kristu, il-ħaruf tal-Alla u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Illum jien maħsul, jiena mifdi, jiena mqaddes fl-ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem. Mulej ħsibiet ħżiena, immaġinazzjonijiet ħżiena, aqlaħħom minn ġo fija. Mulej qaddis, jekk hemm addiction fija, aqlaħħa f'isem Ġesu Kristu mulej. Illum jien tiegħek mulej. Permezz tal-grazzja int salvajtni u permezz tal-grazzja int qaddistni. Nirringrazzjak minn qalbi mulej. Millum il-qudiem kompli mlini bl-Ispiritu Santu, kompli mlini bl-erf u bir-revelazzjoni biex inkompli nitqaddes mulej. Għalik f'isem Ġesu Kristu. Amen. Għatu ċebċi bagbira il-mulej aħwa. Halleluja! Għal dawk li intom fuq YouTube u televizjoni u Facebook, il-paċi ma'kom, narawkom aħwa, kunu maħna għada fil-ħodu fl-10 u narawkom il-ġumma diħla fl-4, nal-4 fil-7 u s-sib fil-7 u l-ħad fil-ħodu fl-10 għonek, jon kalla fuq għemmek, fil-8 fil-10 s-sibtu l-4 u fil-ħodu l-ħad fil-11 fil-ħodu fuq il-Facebook. God bless you! Halleluja! Halleluja! Għaw xaħat il-lejla l-ewwel darba jixit ħatek il